L-aħbar li Stewart Healthcare għamlu profitti aħbar xokkanti għall-infermieri aktar u aktar meta taħseb li ma stat tħalla Mater Dei u kif il-wedijiet tal-aħħar budgets tħallew fuq l-iskaffa. Kien dan is-sentiment espress mill-MUMN meta fi stqarrija l-Union li tirrappreżenta l-infermieri l-Qiebel spjegat mod ċar kif flus il-poplu qed jintremew f'dawn il-kuntratti u ħadd ma jrid iġġor responsabilta. Kien il-ġurnal Sunday Times of Malta li żvela kif l-audited accounts ta' Stewart Healthcare għas-sena 2020 urew li din il-kumpanija rnexxilha tagħmel profitt. U dwar dan l-MUMN qed tkun ċara ħafna għaliex fil-waqt li ta' Stewart qed jiftaħru bil-profitti Mount Carmel tħallaf telqa u swali f'Mater Dei qed jintesew. Dan apparti proġetti bħal outpatients, il-parkeġġ il-ġdid f'Mater Dei u l-ħabb fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż illi kollha baqgħu ħolm u lanqas biss bdew. Il-Union qed tgħid illi mhux sew li flus il-poplu qed jintużaw biex kumpanija barranija ssir aktar sinjura mingħajr ma naraw investiment fis-saħħa. Bl-MUMN tfakkar kif qed inħallsu prezz għoli għal dan id-deal ma' Stewart. Pajjiżna qed jiġi misruq u ħadd mill-gvern mhu jagħmel xejn ittemm tgħid l-MUMN fl-istqarrija tagħha filwaqt li tinsisti li dan kollu huwa tal-mistħija.